Fl-aħħar sigħat, pajjiżna kellu 3 każijiet ġodda ta' COVID-19 fil-waqt li fiequ 4 persuni bl-ammont ta' każijiet attivi issa niżel għal 32. Tul l-aħħar ġimgħat stabu b'kollox 9 każijiet ġodda fil-waqt li kellna mewta waħda bl-ammont ta' vittmi li ħallejt din il-pandemija fil-Gżejjer Maltin huwa dak ta' 420. F'pajjiżna sa issa kellna ftit aktar minn 278,000 persuna jew madwar 63% tal-popolazzjoni Maltija li tlaqmet mod sħiħ kontra il-COVID-19. Il-proċess ta' tilqim beda fl-aħħar ta' Deċembru u nhar l-erba' nfetħet ir-reġistrazzjoni għall-aħħar faxxa tal-popolazzjoni li tista' titlaqqam dik ta' bejn 12 u 16 sena. F'Malta sa issa kellna 30,588 każ ta' COVID-19 bi 30,136 persuna jirkupraw mill-virus. Fl-aħħar jiem il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News irċeviet qatt tal-menti mingħand nies li qed japplikaw għaċ-ċertifikat tal-vaċċin b'ħafna jgħidulna li għalkemm huma jistgħu japplikaw għal dan iċ-ċertifikat ma jistgħux jaċċessawh. Mill-informazzjoni li kiseb Net News jidher li qed ikun hemm problemi għall-aċċess mill-website tal-istess ċertifikat b'ħafna jgħidulna li sanki jħassru vaganza għax m'għandhomx dan iċ-ċertifikat u lanqas setgħu jaċċessawh anki meta marru fl-uffiċċji fil-Belt Valletta. Intant din kienet l-ewwel ġimgħa li fiha ma twassalx il-bulettin mediku mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci, deċiżjoni simili għal dik li kienet ittieħdet anki bħal ta' żmien sena ilu.